huwa jum il-ħaddiem. U allura importanti li niddiskutu d-drittijiet li għandhom il-ħaddiema. U ftit ta' żmien ilu riċentament saru tibdiliet fil-liġijiet tax-xogħol biex il-ħaddiema f'diversi setturi ikollhom kundizzjonijiet aħjar. U biex tispjegalna aħjar dawn il-bidliet għandi miegħi lid-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali Diane Vella Muscat. Grazzi li fjum ta' festa lajnik, grazzi li ġejt. Però llum ma stajniex ma niddiskutux id-drittijiet tal-ħaddiema. Biex nifhem ftit, dan ftit ta' żmien ilu saru tibdiliet fil-liġijiet tax-xogħol. Ħanibda pereżempju fosthom fuq is-sick leave. X'tibdiliet saru? Mela, nagħtu daqsxejn kuntest, Marija, daw għandna liġijiet settorjali, mhux kulħadd jaqa' taħthom, però hemm il-fuq minn 30 fosthom eżempju hospitals, restaurants, hotels, security, cleaning, jiġifieri hemm ħafna mhux ħażin. Issa dawn historically bdew jinbnew tul iż-żminijiet prattikament anke minn qabel it-tieni gwerra, ġifieri minn żmien il-kolonja. Ftit u allura kellhom kundizzjonijiet differenti. Fosthom kien hemm ħaġa li lilna dejjem kienet iddejjaqna illi ħafna setturi kellhom is-sick leave tagħhom ma jibdix mill-ewwel ġurnata ta' xogħol. Issa ġifieri inti jekk għandek eżempju kien hemm wara 6 xhur, wara sena, ma tistax tieħu sick leave. Jew jekk tieħu allura ħajkun forma ta' unpaid. Aħna rajnija li ma kienx ġusta din il-ħaġa, iddiskutejna ma' sħab soċjali anke inkluż mal-employers u allura ġibna li l-entitlements kulħadd skont is-settur tiegħu ħajibda jingħata tas-sick leave mill-ewwel ġurnata tax-xogħol. Mela biex in-nies barra jifhmu, ġifieri il-ħaddiema li mhumiex taħt dawn it-32 settur. Iva. Jieħdu sick leave mill-bidu. Dawk jieħdu u ħajibqgħu eżatt. U x'inhi r-raġuni li dawn it-32 settur dawn il-ħaddiema ma kellhomx l-affarijiet in-line? Għax kienet ir-raġuni? Diffiċli ngħidlek Marija li hija historical kemm anke affarijiet oħra eżempju li kien hemm anke rati ta' ħlas differenti skont l-età. Aħna llum ngħidu ħaddiem ħaqqu ħlasu b'dik ir-rata waħda. M'għandux ikun hemm inqas għax inti għandek età inqas. Aħna dawn mhux qed nitkellmu fuq apprentistati qed ngħidu ħaddiem mela inti jekk għandek 18-il sena jew għandek 17-il sena għandek titħallas inqas. Ma tagħmilx sens għall-istess xogħol. Imma tinsix daw historical, però għalkemm historical qatt ma ġew mibdulin, issa fl-aħħar ġew mibdulin. U minn meta bdew fis-seħħ daw x'ta nispjegaw aktar tibdiliet li qed tagħmlu dawn it-tibdiliet minn meta bdew fis-seħħ? Dawn ħajibdew mis-seħħ x'aktarx minn nhar tnejn għaliex qed nistennew li jiġu published. Diġà għadda l-proċess kollu kemm jiġu pubblikati. Mal-ġurnata li jiġu pubblikati qegħdin fis-seħħ, però aħna xi kkuntattjawna anke ħafna employers rightly so, imma x'inbidel fis-settur tiegħi. Li għamilna bħala DIR, għamilna gwida before and after. U tellajnija fuq il-Facebook tagħna. Jiġifieri naħseb isibuha utli b'dal mod biex ikunu jaraw. Biex jifhmu naqraw qiegħda spjegata fil-fatt settur ukoll. Biex dak li jkun ċert li dak huwa s-settur tiegħu. U kien hemm ukoll tibdiliet fuq il-bereavement leave, jiġifieri dak il-leave li jingħata meta xi ħadd qrib tiegħek sfortunatament imut. Mela, kemm nispjegaw qabel tgħid li t-tibdiliet il-bereavement leave għalliema relazzjoni tirreferi, ġifieri mhux għal kulħadd, speċifikament. Eżattament għal ġenituri, spouse partner u anke tfal. Qabel kienu differenti minn jum, minn jumejn, issa ġibna l kulħadd 3 ijiem. Again, f'mument ta' dieqa wieħed għandu bżonn dawk it-3 ijiem anke l-ewwel nett kulħadd għadda minna jkollok ħafna ġennu ġiri li trid tagħmel. U anke biex anke terġa' inti tiġi ftijek li żgur li kieku m'għandekx il-bereavement leave se toħodhom vacation leave. Ġifieri daw il-ħaddiema f'daw is-setturi li qed issemmi 32 settur. Ma kellhomx bereavement leave jew kien inqas ta' ħaddiem oħra. Kien inqas. Kemm kien pereżempju? Ġurnata 2 u aħna għamilna l kulħadd issa 3. L-istess forsi anke nsemmu kollha għamilnija obbligatorja illi uniformijiet kemm uniformijiet meta inti għandek ta' front facing, però uniformijiet meta qed ngħidu anke l-personal protective equipment. Għamilnija issa bil-liġi li jridu jkunu mħallsa mill-employer.
hija parti mhix Mela qabel kien hemm min iħallas l-uniformi u ejja ngħidu li ġieli sibna każi, mhux fil-maġġoranza ma ġieli u daqas ikunu xejn ġifieri għax uniformi tiswa l-flus. Tiswa l-flus u inti ħafna drabi l-employer kun irida minant xi ħadd partikolari, ovvjament anke bħala brand, bħala marketing, daw għandhom jiġu provduti ovvjament bħala pakkett tax-xogħol minant l-employer. Dik is-seda kif ngħidu bil-Malti sagrosanta miktuba fil-liġi wkoll. Fil-fatt qed niftakar li kelli ilment milux f'ħafna illi f'settur tal-catering dak jista' l-employer iġi l-impjegat iħallas għall-uniformi. U mbagħad itih ir-rifużjoni jekk jitlaq. Dika issa ma tistax. Is-seda black on white kif ngħidu, ġifieri sa żgur aħna qabel ukoll konna ngħidu li ma tistax u konna anka niġġieldu għal daw id-drittijiet imissa għandna iktar saħħa f'dawk il-każi fejn ma kienx ikun il-każ. Anka f'dak il-każ fejn ikun hemm bżonn ta' żraben protettivi. Eżatt. Iżraben li ma jiswewx ċenteżmu anka ċertu jackets anka biex tipproteġi kontra l-elementi, eccetera, li mhumiex ovvjament għaliex iridu jagħmlu xogħolhom, għalhekk mhumiex ta' kwalità. Allura issa u x'inhu x-xogħol l-employer irid jipprovdilek dik l-uniformi. Tajjeb, dak issa nwassluh il-messaġġ kemm jista' jkun ħalli żgur naċċertaw li l-ħaddiema ikollhom dak li huwa intitolat għalihom. U x'tibdil saru fuq il-lif taż-żwieġ? Ekku, din kienet ħaġa oħra daqsxejn stramba qatt ma fimni għalfejn tul iż-żminijiet kulħadd kellu lif differenti mela żwieġ jiswa inqas jew iktar mill-ieħor. L-istess bħal bereavement kien hemm min kellu jumej u kol ġibnihom 3 ijiem. Issa l-kulħadd ħadna l-ogħla waħda u ġibnihom għal kulħadd l-istess. Ġifieri dak ikun intitolat għalih imħallas ikun covered, daqs li kieku mara x-xogħol. Daqs li kieku it's another type of leave entitlement bħal m'għandek is-sick leave, bħal m'għandek il-vacation leave, għandek ukoll il-marriage leave. Issa ovvjament marriage illum huwa wiesa' għandek il-marriage għall-LGBT, ġifieri m'hemmx distinzjoni, kulħadd l-istess, żwieġ biċ-ċivil, żwieġ bil-Knisja, kollox l-istess. Tajjeb. U rajt ukoll li kien hemm tibdil fuq il-paga minima l żgħażagħ ta' 16 u 17 sena. Dik li kont qed tirreferi għaliha qabel? Tirreferi għaliha fil-fatt kienu inqas għal xi raġuni u hawnhekk nerġa' nagħmel l-aċċent li dawn ma kienux trainees għax aħna apprentistati jeżistu skemi eżempju mal-MCAS li jkunu taħt ċertu parametri tal-eligibilità għal fiex il-persuna titgħallem. Dan l-eda jkun spiċċa mill-iskola u daħal l-ewwel ġurnata tax-xogħol. Ġifieri daqs li kieku persuna li għandha 25 sena. Allora ma kienx tagħmel sens li dan jitħallas inqas, brata inqas, meta aħna llum il-ġurnata qegħdin anka ngħidu equal pay for work of equal value. Mela allura dawk issa ġibnihom mal-paga minima nazzjonali. U kien hemm diskrepanza kbira? Kien hemm mhux ħażin, kien hemm għax inti tinsix anke jekk għandek ftit ċentiżmi fil-fissija, meta mbagħad tagħmilha fuq xahar, joħorġu d-differenza. Bħala direttur ġenerali stilek is-snin kont qed insegwi wkoll illi il-Ministeru illi jirrappreżenta, anzi s-Segretarjat Parlamentari jirrappreżentakom anka kien hemm ukoll fuq ir-right to disconnect. Jiġifieri li impjegat għandu id-dritt li ikun hemm ħin stabbilit għax-xogħol u ħin stabbilit għas-serħan. Kemm taħseb li tista' ssir din? Illum sfortunatament bit-teknoloġija taqbad il-ħaddiem malajr anka b'messaġġ u allura il-ħaddiem huwa aktar aċċessibbli. Jien taf x'nara Marija, jiena mix-xogħol tiegħi nara. Lejja nkunu aħna li qegħdin f'management positions l-ewwel, vera nagħmlu priorità ta' x'inhu urġenti. Ġili nisma' iwa kollox urġenti, kollox irid isir issa, fil-verità meta nħarsu nibdew minna nfusna, meta nagħmlu lista ta' prioritajiet, naraw x'inhu urġenti u x'jista' jistenna għall-għada, minn hemmhekk iridu nibdew, speċjalment anke f'dawk il-każi fejn għandek ir-remote work. Remote work ma jfissirx li dak li jkun ħajib għaddej sa flaxija. Ġifieri għadna f'diskussjonijiet, f'dil ħaġa aċċivjajna ħafna, f'dil ħaġa għadna f'diskussjonijiet ma' sħab soċjali, ma nemmenx li ma naslux. Ma nemmenx li ma naslux, le. Għax huwa importanti li ikun hemm ukoll il-ħin fejn l-impjegat
jistrieħ, mhux il-ħin kollu tittaħseb għax-xogħol. X'inhuma wkoll xi diffikultajiet li qed tara inti ra kemm ilek is-snin u tista' tqabbel bejn snin u snin oħra ilmenti li jidħlu mill-ħaddiema minn forsi naf inkwiet mill-employers, forsi xi affarijiet li jkunu riċenti li għaddejjin bħalissa. Il-ħaddiem Marija anka sforz naħseb ta'kom u tagħna li dejjem waslu l-messaġġ qed ikun iktar informat u dik hija xi ħaġa sabiħa immens. Allura issa qed isaqsi affarijiet bħal din għandu jniżżilili fil-kuntratt tax-xogħol qegħdin jidħlu iktar fid-dettall. Jekk eżempju jiena ħanibdel il-pattern tiegħi ta' kif naħdem. Għandha titniżżel di fil-kuntratt tax-xogħol jew nistgħu anke bil-kelma biss u nibqgħu għaddejjin. Din it-tip ta' performance, kif għandi nitħallasa? Ġifieri qegħdin issa mhux ġast li m'għandix kuntratt tax-xogħol, forsi kif konna qabel, jew mhux itini payslip, għad ikollna ta' każi minn dawk imma qegħdin dejjem nieqsin. Issa qegħdin jevalwaw anke x'fiha l-payslip, isma' jiena lif, mhux vera għad baqa' li daqshekk jien suppost għandi iktar. Mela allura issa l-ispetturi tagħna jridu anke jidħlu fil-każi jgħodu jikkalkulaw jew hekk hux vera jew le, qegħdin dejjem ikunu iktar informati. U dik hija xi ħaġa tajba imma. Diane Vella Muscat, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi, grazzi li llum fjum il-ħaddiem kellna wkoll diskussjoni interessanti ħafna fuq it-tibdil fil-liġijiet tax-xogħol u jiena se nkun inwassal ukoll anke bi klips biex inti li qiegħed id-dar il-ħaddiem tirrealizza wkoll id-drittijiet tiegħek. Grazzi li segwejtuna.